Il-Ministru għall-Enerġija u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli ħabret proġett 40 miljun euro biex l-impjant ta' San Luċjan fil-Qajjenza f'Birzebbuġa li kien jintuża għal ħażna taż-żejt jiġi reġenerat f'żona b'faċilitajiet ta' rekreazzjoni għal familji kollha u attrazzjoni ta' investiment f'niċeġ ġodda. Is-siċċa, kif se jkun magħruf dan il-proġett, se joffri aktar minn 18,000 metru kwadru ta' rikreazzjoni biex ikompli jingħata nif ġdid lin-naħa ta' isfel ta' Malta. Il-proġett tas-siċċa se jkun qed iservi wkoll bħala ċentru uniku fil-qalba tal-Mediterran għal riċerka u innovazzjoni għall-industriji ġodda bħal dawk tal-akwakultura, l-ekonomija l-blu u l-ekonomija ċirkolari. Il-proġett ġie ddisinjat b'mod innovattiv minn kumpanija rinomata internazzjonali bl-isem ta' Pininfarina li mhux biss jikkumplimenta l-ambjent naturali tal-madwar imma juża miżuri naturali għal kundizzjoni ta' kliem aħjar fil-binja. One News tkellem mal-uffiċjal għoli fit-taqsima tal-arkitettura fih dan Pininfarina. Project moves on two levels. The first one is interaction with local community to enhance Birzebbuġa and the entire southern part of the island. On a second level, the project looks at a wider community of innovators across the entire Mediterranean area to position Malta as a hub, for the creative class. Min-naħa tagħha l-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-proġett tas-siċċa jista' jkun katalista li bl-eżempju tiegħu jixpruna aktar żvilupp sostenibbli ta' dan it-tip. Fil-fatt spjegat kif 70% tal-proġett se jitħaddem b'enerġija rinnovabbli u sistemi ta' enerġija effiċjenti. Nofs il-proġett se jkun għall-użu rikreattiv u spazji pubbliċi. Qegħdin inbidlu żona industrijali li tniġġes għaliex hawnhekk kellek il-ħażna tal-heavy fuel oil għal bunkering u minflok ser nkunu qegħdin nagħmlu proġett ta' intrapriża sostenibbli li ser jattira proġetti li huma parti mill-blue economy, mill-green economy u anki mill-ekonomija ċirkolari fl-istess waqt li nagħtu spazju lin-nies biex jiġu jirrikreaw ruhom u jkun hawn anki proġetti edukattivi.